L-art u s-sema u l-filodu blola l-sin jamulejja nizzikaj għalxin tal-ħajja sin fik il-seta fik il-ħnina intfawara. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ġbarna flimkien f'dan is-santwarju għażiż sabiex niċċelebraw l-imħabba tagħna lejn Alla fuq l-eżempju tal-Verġini Marija. Se niċċelebraw il-Quddisa il-Verġni Mqadsa Marija Ġbija u Omm il-Knisja u nofru it-talba tagħna suffraġġju ta' Giuseppe, Giolina, Edmund u Pauline Buġejja. Sabiex it-talba tagħna tkun toġob lil Alla u tħalli frott fir-ruħ tagħna, ejjew qabel xejn narfu n-nuqqasijiet tagħna u b'umiltà nitolbu maħfra lil Alla. Nejdu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u li jkomputi li ngħaddib ħafna bil-sir, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt il-mirijiet tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġini, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna il-Verġni Mqadsa Marija bħala eżempju ta' mħabba bla qies u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel li l-Knisja tiegħek hija tħares bħala il-preċett tal-imħabba tingħata għal-qadi tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin. Ħadd tkun fost il-ġnus kollha tal-art sagrament u sinjal tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Ġenesi. Abraham kellu 100 sena meta twelidlu ibnu Iżak u t-tarbija kibret u nfatmet u Abraham għamel ikla kbira f'jum il-ftim ta' Iżak. U Sara lemħet lil bin Hagar l-Eġizzjana dak li kienet weldet l-Abraham jilab ma' Iżak bina u qalet l-Abraham keċċihom il-barra lil din il-qaddejja u lil bina għax m'għandux bin din il-qaddejja jaqsam il-wirt ma' ibni Iżak u din il-ħaġa ma oġbot xejn l-Abraham minħabba ibnu. Walla qal l-Abraham la tinkwetax għaż-żagħżugħ wal-qaddejja kull ma qaltlek Sara isma' minn kliema għax biżak jissemma nislek u bin il-qaddejja wkoll nagħmel minnu ġens għax hu nislek. U Abraham bakkar filgħodu qabad il-ħobs u żaq ilma u tom il-ħagar edhomla fuq spallejja u bagħatha bit-tifel magħha u telqet tiġġerra fid-deżert ta' Birsaba. Meta intemm l-ilma taż-żaq telqet it-tifel taħt waħda mis-siġar u marret toqgħod biswitu daq stefa ta' qaws il-bogħod għax qalet ma rridx narah imut u kif kienet bil-qiegħda biswitu qollit leħinha u bkiet. U Alla sema leħen it-tifel u l-anġlu ta' Alla sejjaħ lil Ħagar mis-sema u qalilha x'għandek Ħagar? La tibżax, Alla sema leħen it-tifel minn fejn hu qiegħed. Aqbad it-tifel u għamel il-qalb bih għax jien se nagħmel ġens kbir. Imbagħad Alla fetħilha għajnejja u rat bir-ilma u marret u mliet iż-żaq bl-ilma u sqiet it-tifel. Walla kien mażżagħżugħ u dan kiber
u kien jammar fid-deżert u kien jinqala għal qaws. Il-kelma tal-mulej. Isma' mulej il-għajta tal-fqajjar. Isma' mulej il-għajta tal-fqajjar. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. L-anġlu tal-mulej jases madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Isma' mulej il-għajta tal-fqajjar. Ibżgħu mill-mulej għad-disin tiegħu, xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru jibatu l-ġuħ min ifittex il-mulej xejn ma jkun jonqsu. Isma' mulej il-għajta tal-fqajjar. Ejjew wulidi, isimgħu lili, jiena l-biża tal-mulej nallimkom. Min hu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara għomru kollu risq? Isma' mulej il-għajta tal-fqajjar. Nqumu għall-Evanġelju. Għax rid hu il-missier wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu wasal ix-xatt ieħor fil-pajjiż tal-Gadarin. U tnejn min-nies maħkumejn mix-xitan ħarġu mill-oqbra u resqu fuqu. Kienu qliel wisq, ħadd ma kien jista' jgħaddi bihom minn dik it-triq. U nfexxew jgħidu u jgħidu aħna x'għandna x'naqsmu bin Alla, ġejt hawn biex taħqarna qabel iż-żmien. Mela ftit il-bogħod minnhom kien hemm merħla kbira ta' ħnieżer tira. U xjaten talbu ħafna lil Ġesu u qalulu jekk toħroġna ibatna fil-merħla tal-ħnieżer. Morru qalilhom. Imbagħad ħarġu u daħlu fil-ħnieżer. U l-merħla kollha nxteħtet mill-logħli tax-xaqliba ġol baħar u nqerdet fl-ilma. Ir-rajja ħarbu u marru l-belt, ixerdu l-aħbar ta' kollox u ta' kull ma kien għadda minn għala li mxajtna. U l-belt ħarġet bi ħġara għal ħdejn Ġesu. U kif rawh dew jitolbu ħafna biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek. Messaġġ sabiħ li jagħtina il-qari tal-lum li għadna kemm smajna jixxandrilna illi Alla ma jħalli il-barra lil ħadd mill-attenzjoni u mill-imħabba tiegħu. Alla ma jeskludi lil ħadd mill-imħabba salvivika tiegħu. U dan narawh sew fl-ewwel qari mir-rakkont ta' Abram u sew fil-Vanġelu, fis-silta tal-Vanġelu. Fl-ewwel silta smajna parti miċ-ċiklu ta' Abram fejn xħin kiber Iżak iben il-weda, Sara mart Abram tobbliga lil żewġa biex ikeċċi it-tifel u l-ommu l-Iżmael u l-Ħagar għaliex ma riditx illi Iżmael li kien ukoll iben Abram ikun jista' jaqsam il-wirt mat-tifel tagħha Iżak. U kontra qalbu għalkemm imnebbaħ minn Alla, ir-rakkont jgħidilna illi Abram keċċa lill-ibnu Iżak u lill-ommu Ħagar u bagħathom il-bogħod. Imma Alla jgħidlu sabiex ma jibżax għaliex anke lill-Iżmael Alla kien se jieħu ħsiebu. Anke lill-Iżmael kien se jagħmlu poplu kbir. Minkejja in-nuqqas ta' mħabba illi uriet Sara fil-konfront
tal-qaddija tagħha Hagar u ta' binha Iżmael, Alla jintervjeni, Alla jidħol fl-istorja tal-bnedmin biex fejn hemm in-nuqqas ta' mħabba tal-bnedmin tagħmel tajjeb l-imħabba ta' Alla. Minkejja li xi drabi aħna maħniex kapaċi nħobbu jew xi drabi ma rridux inħobbu lil xi ħadd jew lil xi wħud, Alla ma jirraġunax bħalna imma jsawwab l-imħabba tiegħu fuq kulħadd. Huwa aħna illi xi drabi nirrifjutaw jew nagħlqu qalbna għall-imħabba ta' Alla. Is-salvazzjoni illi ġabilna Alla permezz ta' Kristu hija għal kulħadd u ħadd ebda bniedem, ebda persuna ma tiġi eskluża mill-ħarsa kollha tieba, mill-ħarsa kollha mħabba ta' Alla. U dejn l-istess verità insibuha wkoll fis-silta tal-Vanġelu fejn għandna lil Ġesu li jmur fil-pajjiż tal-Gadarejn u jiltaqa' ma' żewġ imxajtna illi minħabba is-sitwazzjoni tagħhom kienu jgħixu maqtuwejn min nies, ħadd marjiet ikollu x'jaqsam magħhom. U Ġesu bil-maqlub jidħol fl-istorja tagħhom u jeħlishom mill-possessjoni tax-xitan, jeħlishom mill-ispirti ħżiena. Alla jidħol fl-istorja ta' kulħadd. Alla jidħol anke fl-istorja tagħna. Anke meta nkunu fid-dnub. Għax Alla ma jibżax jidħol fejn hemm il-ħmieġ tal-bniedem sabiex iġib mill-ġdid l-indafa u l-imħabba. U jekk l-azzjoni ta' Alla hi li ma jeskludi lil ħadd imma jkollu attenzjoni lejn kulħadd, allura anke l-imħabba tagħna, l-attenzjoni tagħna trid tiġi edukata dejjem aktar biex ma teskludi lil ħadd. Aħna l-imħabba tagħna hija żgħira, l-imħabba tagħna hija fraġli u faċli nħarsu bajn ħażina, b'suspett, b'dubju lejn dawk ta' madwarna. Faċli ma naċċettawx persuni oħrajn fil-ħajja tagħna. Il-qari tal-lum jgħidilna illi rridu nedukaw il-qalb tagħna sabiex tkun qalb tas-sew miftuħa illi kapaċi tisma' il-karba, il-bżonn, il-weġa, il-qalb tal-oħrajn. Salm li smajna qalilna illi aħna nduru fuq Alla u nitolbuh jismana. U l-Knisja tgħallimna fit-tagħlim tagħha ibda mis-Santi Padri u l-Papiet illi jekk aħna nduru fuq Alla u nitolbuh jisma' it-talb tagħna kif nemmnu li jagħmel, daqstant ieħor rridu nkunu kapaċi nisimgħu l-karba ta' dawk li hemm madwarna. U l-Papa Franġisku jgħallimna diversi drabi illi l-qalb tagħna trid tkun attenta, miftuħa b'mod partikolari għal dawk li l-inqas nagħtuhom attenzjoni, għal dawk li huma emarġinati jew dawk li aħna stess nemarġinawhom. Papa jagħtina ħafna eżempji ta' kif l-imħabba tagħna trid tkun imħabba attenta. Kif smajna wkoll fit-talba tal-bidu tal-qudiesa fil-kolletta
kważi kważi li l-imħabba tagħna meta tkun tajba issir sagrament tal-imħabba ta' Alla, issir sinjal tal-imħabba ta' Alla. L-attenzjoni lejn il-foqra, l-attenzjoni lejn il-barranejn, l-attenzjoni lejn il-murda, l-attenzjoni lejn tant kategoriji ta' persuni li forsi aħna jew is-soċjetà jew forsi l-Knisja stess neskluduhom xi kultant mill-imħabba tagħna. Fuq l-eżempju ta' Alla, mod partikolari fil-ħajja ta' Ġesu, il-Knisja u aħna magħha bħala ulieda imsejħin sabiex nitalmu dejjem aktar ma neskludux, imma ninkludu fil-qalb tagħna permezz tal-imħabba lil kulħadd. U dan tallimulna il-Verġni Marija li llum qegħdin niċċelebrawha bħala xempju u mudell tal-Knisja. Li kollha sabiħa jgħidilna il-Papa tallimna b'mod partikolari permezz tal-imħabba kif ngħixu s-sbuħija ta' Alla. Inkunu sbieħ mhux għax nindilku jew ninżebħu jew nagħmlu l-fwieħa biss, imma nkunu sbieħ għaliex il-qalb tagħna tkun tassew sabiħa. U qalb sabiħa hija qalb li kapaċi tħares lejn xi ħadd ieħor bla ma tissuspetta, bla ma tiddubita, bla ma tagħmel ġudizzju, bla ma toħloq kummenti barra minn posthom, imma qalb li tħares bil-ħlewwa, bit-tieba, bl-imħabba, bil-ħniena, bil-maħfra. Il-Verġni Marija hija u tistedinna kif jgħallimna l-Papa sabiex ngħixu il-ħajja nisranija billi jinħarsu it-tliet virtujiet il-kbar tal-ħajja nisranija. Il-virtujiet teologali, tal-fidi, tat-tama u tal-imħabba. Niftakru dejjem li qegħdin fis-sena tal-Ġublew, is-sena tat-tama. Nimpenjaw lilna nfusna sabiex ma nieqfu qatt nedukaw il-qalb tagħna biex twessa dejjem aktar il-konfini tal-imħabba tagħha. Qumu bil-wieqfa biex irresqu it-talb tagħna. Ħuti eżies nitolbu lil Alla missierna li fi Kristu jeħlisna minn kull ħażen biex nimxu warajh bil-ferħ. Ngħidu għalhekk mulej żommna fis-servizz tiegħek. Għall-Knisja biex tkun komunità ta' dixxipli li jimxu warajk flotja sħiħa ta' ħajjithom għall-oħrajn nitolbu. Għal persuni ikkonsagrati biex ikomplu jimxu wara Kristu bil-fedeltà u jfittxu forom ġodda ta' xhieda għalih nitolbu. Għal morda u dawk li jbatu biex ikollhom il-kura, il-wens u l-faraġġ ta' min hemm madwaru u biex iħarsu lejn is-salib fed-dej ta' Kristu nitolbu. Għalina biex inkabru l-qalb tagħna ħalli tkun kapaċi tħobb dejjem aktar lil kulħadd nitolbu. U Alla, inti sejħilna biex niċċelebraw il-misteri qaddisa tiegħek. Wieżen il-libertà tagħna bil-qawwa u l-ħlewwa ta' mħabbtek biex ngħixu dejjem il-fedeltà tagħna lejn Kristu flotja sħiħa ta' nfusna għal ħutna. Bl-istess Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Biddel mulej f'sagrament tas-salvazzjoni dawn l-offerti li ġibnilek għal ferħana f'din it-tifkira tal-Verġini Glorjuża Marija li fil-Knisja tiegħek tiddi bħala eżempju ta' qima spiritwali ta' dik il-qima li bija aħna nofru lilna nfusna bħala sagrifiċċju qaddis li jogħġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu lubna il fuq niżżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex fil-kobor bla qies tat-tiba tiegħek inti tajt lill-Knisja Verġini il-Verġini Marija bħala eżempju ta' qima vera. Ej Verġini li tisma' tħaddam bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalba u taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Ej Verġini li titlob tfaħħar il-kobor tal-ħnina tiegħek b'kantiku ta' tifħir, ħerqana titlob għajnuna għal żewġ arajjes u għal waħda titlob flimkien mal-Apostli kollha. Ej Verġini li tobdi tnissel iben bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u ħdejn is-salib jitħabbar li jilhom tal-poplu tal-Patt il-ġdid. Ej Verġini li toffri tidher quddiemek fit-tempju bl-ewwel imwieled tagħha u tilqa li ħajtu joffrija b'sagrifiċċju fuq l-għowda tas-salib. Ej Verġini li tisar tistenna bla qiegħda l-qawmien mill-imwiet ta' bina u brabta sħiħa mar-rida tiegħek tistenna l-miġja tal-Ispiritu Santu. Għalhekk nissieħbu maqtajja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorija tiegħek. Hosanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Hosanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-Patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mew tiegħek mulej inxandru bil-ferħ hawn tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Ljun mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru b'mod partikolari f'Ġużepp, Ġolina, Edmund u Polin. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġużepp, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew intennu it-talba li għallimna Ġesu u li tagħmilna l-koll aħwa tal-umanità. Nissierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Obżnata kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubil bħalma naħfru lil minu ħatija li la ddaħħalniex fit-tiġrij iżda ħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lina u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figdi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li inti trid fija. Li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ejn aħna mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-sab tiegħek. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun fejn.
Mbirka int Marija mimlija bil-grazzja, lejk nerfu għajnejna għax int eżempju jiddi ta' virtu għax-xirka kollha tal-mażulin. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Issa li ċelebrajna l-misteri qaddisa tal-mejda tiegħek u tqarbilna b'devozzjoni xierqa bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nitolbuk mulej li tagħti lill-Knisja tiegħek hija tħares bla qiegħda lejn il-Verġni Mqazza li tkun imħeġġa fil-fidi imwettqa fl-imħabba u msaħħa fit-tama tal-glorja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.